Wara ġimgħat jipprova jaħbiha, issa qed toħroġ iktar biċ-ċar il-konoxxenza li Beppe Fenekadami, viċi kap nazzjonalista, għandu tal-familja Gaffarena. Familja li fl-aħħar ġimgħat intużat mill-Partit Nazzjonalista bilan li jkun attakkat il-gvern. Kien l-mistoqsija ta' One News li nhar il-ġimgħa Fenekadami ammetta li ġiel iltaqa' ma' ta' Gaffarena. Jiena ġitqajt ma' Marco Gaffarena u ma' Joe Gaffarena ma' mhux tajli fej, naħseb darba f'xi reception, mod kaġwali. Skur, ma kħat jafu Joe Gaffarena u t-tifreti. Meta mitlub jagħti iktar dettalji, Fenekadami kien evażiv. Jidher li għal Marc Gaffarena, id-diskors ta' Beppe Fenekadami ma kienx aċċettabbli u uża Facebook biex jirreaġixxi. Lil Fenekadami qallu biex ma jikdibx. F'kumment mal-istorja li xandar One News, Gaffarena fakkar kif lil Fenekadami kemm il-darba waslu d-dar il-gargur fil-passat. Gaffarena fakru wkoll kemm il-darba kielu fuq l-istess mejda u rrefera l-attività f'Villa Arrigo s-sena li għaddiet fejn anke xorbu flimkien. Marc Gaffarena stqar li Beppe Fenekadami kien jaf personalment lil missieru Joe Gaffarena, fakru f'kemm il-darba kien imur jitkellem miegħu l-imsida. Gaffarena kixef li saħansitra il-mara ta' Beppe Fenekadami kienet in-notara tiegħu u li meta Fenekadami kellu problema ma' persuna partikolari kien ċempillu biex jgħinu jirranġalu s-sitwazzjoni. Iffaċċjat b'dawn id-dettalji Fenekadami kellu jgħid ftit iktar milli qal il-ġimgħa u fost oħrajn ammetta li martu kienet in-notar ta' Gaffarena u li mhux l-ewwel darba li kielu flimkien. Għalkemm qal li f'dawn l-okkażjonijiet kien hemm nies oħra mistednin. Intant fil-kumment tiegħu fuq Facebook Gaffarena staqsa wkoll li jaqbillek biss issemmi.